Il-kandidat għal kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech ilmenta l-penali li trid tħallas skont il-liġi meta tonqos tonora l-obbligi tat-taxxa. Meta maqbud fuq siq waħda, hekk kif il-ħadd kien għawdex ikkanvażja fit-tellieqa ħarxa għal kap tal-Partit Nazzjonalista, Grech mill-bidu ders komdu nstaram, hekk kif ra lil One News ġejjin bil-mistoqsijiet skomdi immens għalih. Wara li kien naqas iħallas eluf kbar ta' euro f'kontijiet tat-taxxa li ma kontijiet hemm minnhom li saħansitra jmorru lura għal 9 snin ilu, Grech beda jilagħba tal-vittma u saħaq li hu mġarrab. Li meta d-dipartiment inti tonqos titħallas it-taxxa jagħmillek ovvjament il-penali u anke l-imax. Sfortunatament dawn il-penali huma asfissjanti, ikunu kwantitajiet kbar u min qed jismani nispera li ġibuha din il-parti wkoll ibati minna din u fil-fatt din iridu nħarsu lejha wkoll fil-futur jekk għal għaliex jinġarrabta u nixtieq li n-nies ma jġarbux bl-istess mod għaliex dawn it-tip ta' penali u imaxijiet eżorbitanti ikkissru lin-nies. Bernard Grech li warah hemm il-fazzjoni ta' Simon Busuttil li tanti pritka fuq trasparenza u l-kontabilità kellu miegħu għawdex id-deputati nazzjonalisti Chris Sajt u Kevin Kotajjar mistoqsi dwar miżappropriazzjoni tal-VAT wara li wkoll kien naqas li jħallas fil-uf kbar ta' euro VAT. Bernard Grech dar mal-lewża dwar jekk dan hux reat kriminali. Meta staqsejnieh dirett jekk li jiġbor il-flus mant in-nies u ma jħallas il-VAT hux reat kriminali, għal biss li issa m'hemmx proċeduri kontrih. Inti kont qed tiġbor ukoll kont qed tiġbor is-somma mingħand il-klijenti biex tħallas il-VAT u laqas dik ma kont qed tħallas dan huwa reat kriminali. Però mbagħad jiena għażilt illi nċedi dan id-dritt u fil-fatt ħallast l-ammonti kollha. L-appropriazzjoni tal-VAT mhux reat kriminali. Jekk huwiex reat kriminali, hemm ebda proċeduri kriminali kontrija. Konxju tal-pressjoni li dejjem qed tkompli tikber fid-dawl tal-mistoqsijiet kbar li hemm fuq rasu, Bernard Grech bkompla jirrispondi li hu mhux kriminal anki jekk l-evażjoni tat-taxxa huwa meqjus bħala reat kriminali. Il-klijenti tiegħek kienu qed jafdaw bis-somma tal-VAT biex tħallasha. U inti din ma ħallastix. Kif taħseb issa li n-nies se jkunu qegħdin jafdawk biex fl-aħħar mill-aħħar tmexxi l-finanzi tal-pajjiż? Mela żgur in-nies jafdaw għax jinkriminali. Il-pressjoni fuq Bernard Grech u id-dikjarazzjoni ta' dħul tiegħu kompli tiżdied hekk kif stħarriġ mill-gazzetta Torċaw li sar flimkien ma' espert u aġenziji indipendenti għamu mistoqsijiet kbar. Fost oħrajn dan l-istħarriġ wera diskrepanzi bejn dak li ddikjara Grech fl-2017 meta mqabbel ma' salari li għamlu avukati bl-istess esperjenza tiegħu. Is-sena l-oħra Grech iddikjara dħul ta' kważi 29,000 euro madankollu fil-verità avukat bl-esperjenza ta' Grech jaqla sa massimu ta' 70,000 euro fis-sena. Intant meta affaċċjat biktar mistoqsijiet, Bernard Grech beża jwieġeb aktar u ħarab jiġri l-bot minn One News għaliex qal li għandu xi appuntamenti. Dal-moment bħala ġurnalist li nsaqsik, naħseb għandek tħallini nsaqsik. Għaliex imma ma kontx qed tħallas is-somma li kienu qed iħallsu tal-appuntamenti tal-home visits, wieġibtek id-domandi kollha, nirringrazzjak u rwettaqt ir-responsabbiltajiet kollha. Mhux fuq qed insaqsik nerġa'. Kollox, grazzi. Qed insaqsik. No further questions, grazzi. Qed insaqsik, ma ħallasx is-somma tal-VAT. Grazzi.